L-imprenditur Fenech kien talab proklama li kellu ħafna informazzjoni x'jikxef informazzjoni fuq il-korruzzjoni fil-pajjiż. Dan qalu fil-qorti l-avukat Charles Merċieqa fejn waqt seduta twila l-avukat difensur ta' Fenech għamel diversi talbiet lill-qorti kriminali. F'rikors ippreżentat il-ħamis filgħodu, Fenech talab permess lill-qorti kriminali biex fost l-oħrajn inħatar espert mill-qorti biex jirrapporta dwar l-effetti li l-konsum tal-kokaina ikollu fuq il-moħħ ta' persuna li tkun qed tiġi interrogata. Dan b'referenza l-interrogazzjoni li kienet saret lil Fenech. Charles Merċieqa qal li Fenech mhux biss ġie interrogat meta kien vulnerabbli, iżda l-informazzjoni li ngħatat kienet ta' fatti magħżula biss. L-avukat Merċieqa allega li 130 minuta biss ta' recordings ta' Tewma kienu ġew żvelati lid-difiża minn madwar 60 siegħa ta' reġistrazzjonijiet. L-avukat insista li hemm evidenza li Fenech ma ordnax, ma rridx jew ma ħallas sal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, waqt li akkuża lil prosekuzzjoni li pinġet realtà li kienet selettiva. Intqal ukoll li f'jumejn interrogazzjoni spiċċat u Fenech kien lest biex jiġi akkużat. U waqt li qara mit-transkrizzjoni tal-interrogazzjoni ta' Fenech, Merċieqa kwota jgħid hekk: dejjem għatlek li dan l-omiċidju ma bedix minni, beda minn Tewma fuq l-inizjattiva tiegħu. L-avukat kompla jallega li l-pulizija kellha recordings, data tal-mobile u interċetazzjoni tat-telefon li wrew li Tewma kien qed jiġi gwidat biex idaħħal fl-istorja lil Fenech. Għal Fenech deru l-avukati Charles Merċieqa, Gianluca Caruana Karin u Marion Camilleri. Id-deputat avukat ġenerali Filip Gallia Farrugia irrappreżenta lill prosekuzzjoni fis-seduta tal-ħamis.